Il-mass meeting tradizzjonali f'Għawdex tal-Partit Nazzjonalista għal qabel l-elezzjoni kien iddominat mid-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi li l-Gvern immexxi minnu ma għandu xejn minn xiex jistħi. Aħna m'għandna xejn minn xiex nistħu. Lorenz Gonzi li aktar kmieni f'din il-kampanja qal li Għawdex hija proprjetà tal-Partit Nazzjonalista iddeskriva lil Għawdex bħala wirt li tħalla mill-politiċi nazzjonalisti tal-passat lill-Partit Nazzjonalista tal-lum. F'Għawdex il-Prim Ministru reġa' kompla għaddej bil-politika illi tifret. Il-karta tal-vot sa jkollha naħa minnhom kulur aħmar u sa jkollha naħa oħra kulur blu. U fil-waqt li l-ġimgħa li għaddiet il-Kamra tal-Kummerċ Awċija wissiet lill Prim Ministru direttament dwar it-telf taż-żgħażagħ Awċin kwalifikati li ma jarawx futur għall karriera tagħhom f'Għawdex, Lorenz Gonzi quddiem il-Folla Nazzjonalista ftaħar li l-Gvern tiegħu qed iġib il-proġetti f'Għawdex u jiġġenera x-xogħol. Aħna meta niġu Għawdex ma niġux idejna f'idejna imma niġu bi proġetti. Miegħu ingħaqad il-Viċi Kap tiegħu Simon Busuttil li qal li dawn il-proġetti għamilhom kollha l-istess partit. Il-proġetti kollha li saru f'Għawdex għamilhom Gvern Nazzjonalista. Wa kompla jippersisti li pajjiżna m'għandux bżonn ta' bidla fid-direzzjoni. Nibidlu d-direzzjoni ikun żball kbir. Simon Busuttil reġa' prova jiddieħak bil-proposta tal-Partit Laburista li ser tiraħħas il-kontijiet tad-dawl b'25% u kien kuntent ħafna illi l-partitari nazzjonalisti kienu jafu x'ser jgħid minn qabel. Baqgħu deħlin gas dawn. Kif kontu tafu x'se ngħid?